Guns N' Roses, Queen, Bon Jovi, Tina Turner, Madonna u U2 ser ikunu fost l-artisti li l-kanzunetti klassiċi tagħhom ser jiġu interpretati waqt rock and pop classics of the 80s and 90s. Id-direttur mużikali ta' The Gozo Youth Orchestra, Maestro Joseph Grech, qal li l-kunċett ta' kunċerti mużikali rock orkestrali twilet 7 snin ilu. Qal li proġett bħal dan ikun magħmul minn band rock, orkestra ta' 60 ruħ, kif ukoll kantanti stabbiliti Awċin u Maltin. Bħal Dorothy Bezzina, Neville Refalo, Klinsman Colero, Sara Bonnici, għanna l-Amelia Kalabic ukoll, Jolene Samhan, l-Awċija, mbagħad għandna kantanti oħrajn rock magħrufin anki f'Malta, Dorothy Bonnici, Jessica Calleja Magro, Rachel Grech, li dawn kollha ma' xulxin se jinterpretaw diżwieqa sħiħa ta' repertorju vast mill-tmininijiet mid-disajnijiet fejn qed nieħdu nistgħu ngħidu l-krema ta' dan ir-repertorju. L-ispettaklu se jinkludi l-fuq minn 24 interpretazzjoni mużikali u se jittella s-sibt li ġej. Il-kunċert ser isir bis-sem ta' 7 Star Pyramid Production u Festivals Malta.